Il-Prim Ministru Joseph Muscat t-tieni jum konsekuttiv sab ruħu mhux preparat meta kien mistoqsi sensiela ta' mistoqsijiet fil-Parlament dwar numru ta' suġġetti fosthom l-FIAU u kif din għandha tissaħħaħ fid-dawl ta' diversi rapporti ta' korruzzjoni li dwarhom baqgħu ma ttieħdux passi. Il-mistoqsijiet saru mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fil-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari. Kontra kull prassi ta' x'suppost jiġri f'dan il-ħin, il-Prim Ministru naqas milli jwieġeb għal diversi drabi u kellu jdur fuq il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna għal risposti. Fil-fatt tal-darba darbtejn kien il-Ministru Edward Scicluna li kellu jwieġeb huwa għal mistoqsijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija u dan kontra l-prassi parlamentari fejn il-mistoqsijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni jiġu mwieġba mill-Prim Ministru. Din mhux l-ewwel darba li l-Prim Ministru sab ruħu mhux preparat, tant illi fis-seduta ta' qabel Muscat ukoll kien kostrett jaħrab mill-mistoqsijiet meta kien mistoqsi mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija dwar il-bejħ tal-isptarijiet. Wieħed mill-modi kif wara li mhux preparat kien billi l-Prim Ministru qal li nesa l-fajl u li għaldaqstant ma setax iwieġeb.